Il-qorti ma sabetxejn illegali fi promozzjonijiet li nataw fil-Forzi Armati ta' Malta fl-2013. Fuq dawn il-promozzjonijiet, il-Partit Nazzjonalista kien fetaħ attakk l-aktar fuq il-Brigadier Jeffrey Kurmi u d-Deputat Kap Kmandant Mark Mallija. F'Settembru 2013, Jeffrey Kurmi, Mark Mallija, Pier Vassallo u Mark Sajt ġew promossi għal grat ta' Kurunel fil-Forzi Armati ta' Malta. Il-Logutenent Kurunel Andrew Mallija kien fetaħ proċeduri l-qorti kontra l-Kap Kmandant tal-Forzi Armati ta' Malta u l-Ministru għall-Internu s-Sigurta Nazzjonali u għallega diskriminazzjoni floti ta' dawn il-promozzjonijiet. Iżda f'sentenza li ta' il-Prim Mħallef Market Kuti ma setax jgħid li d-deċiżjoni li ġu promossi erba' suldati bħala Kurunelli kienet illegali. Il-Logutenent Kurunel Andrew Mallija il-menta li Jeffrey Kurmi, Mark Mallija, Pier Vassallo u Mark Sajt inataw promozzjoni għal grat ta' Kurunel meta kienu anqas anzjani minnu. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti kkunsidrat il-kwalifiċi li għandhom l-erba' membri tal-Armata msemmija, fosthom il-Kap Kmandant il-Brigadier Jeffrey Kurmi u d-Deputat Kap Kmandant Mark Mallija. Fis-sentenza l-Prim Mħallef qal li skont il-liġi sabiex tingħata promozzjoni għandha tingħata ħares lejn l-effiċjenza u l-kariga partikolari li tkun trid tiġi mimlija. Il-qorti qalet ukoll li wieħed mill-kriterji li għandhom jittieħdu konsiderazzjoni meta tingħata promozzjoni jekk il-persuna tkun xi doni għall-kariga partikolari. Iżda fir-rikors tiegħu, il-Logutenent Kurunel Andrew Mallija m'għandikax għalliema kariga u għal iktar idonju. Il-Prim Mħallef Market Kuti analizza l-kwalifiċi tal-persuni msemmija. Il-Brigadier Jeffrey Kurmi kellu bosta kwalifiċi u jidher li kellu tliet speċjalizzazzjonijiet. Segwa numru ta' korsijiet barra minn Malta fosthom fir-Renju Unit u l-Istati Uniti dwar l-Isplussif u korsijiet dwar l-Adis. Kien anki kap tal-analiżi għall-intelligenza f'operazzjoni kontra l-piraterija fl-Ibħra Afrikani. L-involviment tiegħu f'din l-operazzjoni magħrufa bħala Atalanta kienet ċarejn qabel il-promozzjoni tiegħu. Dwar id-Deputat Kap Kmandant mill-provi li ġew quddiem il-qorti ħareġ li l-Kurunel Mark Mallija kien kiseb diploma fl-istudji għall-management bl-aqwa grat mill-Università ta' Malta u anki Masters f'Business Administration. Għalhekk il-qorti qalet li l-Kurunel Mark Mallija kien kwalifikat ferm fil-qasam tal-amministrazzjoni u r-riżorsi umani. F'xhieda li tgħa d-Deputat Laburista Dr. Manuel Mallija li kien il-Ministru responsabbli mill-Armata dak iż-żmien qal li huwa kien ġie infurmat li hemm seba' karigi fl-Armata l-Kurunelli u kien ukoll l-branka partikolari. Huwa kien eżamina l-kwalifiki tal-persuni konċernati u għażel dawk il-persuni li għalih kienu l-aktar idoni għall-kariga ta' Kurunelli. Spiega li għażel lil Jeffrey Kurmi għax kien kapaċi fl-oqsma kollha fosthom espert ta' bomb disposal u l-Mark Mallija għax kellu esperjenza twila f'amministrazzjoni u r-riżorsi umani u masters fil-qasam. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.